Ekkulu ura maħna! Nistajdilkom li vera t-nudu pjaċin għamlu din is-sena u għalix vera għet ikonna ħafna farijiet ġodda u ħafna kurzitajiet. Emmek għanna l-ġozmer għet jamil li kafe u għet jamil kafe li l-kulħat. Fil-fat għabdi d-daqqu għalix fil-verita kulħat għet jordna l-u tijaj bit sokkor, tijaj bla sokkor, jina rridu għek, jina rridu għek. Imma sal-mejka u għadżi l-kulħat. Jek tit kafe batinna issa SMS, orrajt għedinna kif tiħdu u ġozmer u kol jamil lek il-kafe. Mela, nati verħba lill-aktar ħbib li għandillum. Għalli xattilkom, għalli ħafna ħbib ġejnu sejrin u d-dinija ħatlif su Rossi! Isa, hey pretty woman! Dulli wahda ħana ra! Kif inti? Hey, it's no wahda, bi distanza! Pretty woman! Issa da' sekk! Da' sekk, issa da' sekk, rajt, ta' xitrit, mela! Dawra wahda! Ekku, kifin, su! Rajt, ta' mish ħazin! Ifem naf illi dis-sena, ħal-kulħat! Ħal-kulħat! Ux! Ma jkollok t-diskrivija, rajt, fadal l-axar t-ċur, ma t-diskrivija. Eżattu, l-events li kellna pjanata pal events oħrajn, kolla kellhom jiġu postponed għal data, mux għal darba, darbtej, tret darba sa, sa nispera li dis-sena namluwa. U lek kalla jrit, ismani, ħanibda bil-loba għalli jek tikkalma naqra tal-verita. Iju, ħanikkalma naqra. Għax wara zifna jesek. Mela, għandi ħafna suħelwa, ħafna mura xfitxa ma' persuna li dejemek, dejem babli, tara xin tara. U meta l-iltaqaw il-verita, meta l-iltaqaw jienu su, u l-Klaudja, sellu għalija minna unnek, xid daħqaw t-nejma don os. Ovvja. Nusna jadu l-kom fuq ma nistawx, ovvja, minn ħabba l-faxxu l-għedin fija, ma nitqu ħafna. Mela, ħanibda bil-loba tal-verita, mistoqsijt vera ħfif dwarek, u għajdli, ovvja, ma t-rispondi. Mela, tlaqna, data ta' twelit. Uġbom kif trit, issa daw, t-nix landu t-tini. Status. Mela. Pasta tempewlini. Ħwejjeċ. Kulur preferit ta' su? Iswed. Film li ma tixbaq għattara? Wizard of Lies. Su, xti preferi shower jew banju? Shower. Taqbad aeroplan issa fejn mu? Maldives. Ok, jenna se. L-isbaħ kanzunetta lik? Madon. Pass. Xaħat Malti l-inspira, għax daw dak li għandhom, jek tant fast question. Malti l-inspirani. Bnidem li jiġbor kavita jikomuniku, whatever. Ok, kemm tħossok faqam u wieħed sa 10. Il-mod, xej. U erba. Fis-serjetà. Għantik ten. Frotta favorita. Sabi? Frotta. Tuffiħa. Borza mimlija depp, jew inkella borza mimlija ċomp, xti preferi? U l-minta tija, id-depp il-minta tija. It-tfal. U ċomp? Sirse, mish persuna, ek, innaf. Pass. Pass, ta' uġbiħor. Mela, bil-lejl jew binar? Binar. Disko jew restorant? Restorant. Tirbaħ 100.000 euro, x'tagħmel bihom? Nsifer. Ġewwa jew barra? Ġewwa. Eħe. Għalajt, ta' persona tħobbek toħobbek. Eħe, ta' dejjem barra. Kun ġewwa. Dejjem barra. Ma su, ħankomplu dal-waqt għandna wkoll il-logħba ġili jew qatt li ħatteġa' tirritorna magħna ma' tidderba hemmhekk xi ħadd mir-residenti. Però nagħtu merħba issa lil dik illi kienet magħna u ħadd tkun magħna din is-sena wkoll il dik il-vuċi sabiħa illi ovvjament tagħmel parti mir-resident ta' sibtek. Sinjuri, nagħtu merħba lil Kylie!
ħawlin. Jolin, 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 Jolin. Well, I'm begging of you, please don't take my man. Jolin, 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 Jolin. Please don't say him even though you can. Jolin, Jolin, Jolin. Brava, Jolin, dawsa kbira minnaw, kif intajli, all right? Ninsab tajba, grazzi. Inti? Ek, nuħdu pjaċina, ninsab tajba, eta unek fl-axħar, ninsab tajba zgur, un bat maqom iktar u iktar. Ħandu għal taqaw makajli did-darba kull ġima u xek. Eżat. Ħattini sorpriza kull ġima. Eżat. Allo ħatta minna ħafna songs differenti, ġviri, ek tixtiq u xekan sunetta. Anke kantkom xe anniversarju, jew jinnaf, għajdunna u aħna u koll. Kajli muxin insomma, tkanta l-kom il-kanzunetta. Grazzi, bewsa kbira mill-bot. Lillek u kol, minnaw bewsa minnaw, bewsa minnaw. Grazzi l-Kajli, għan kompli ma sun, ixtiq nir-ringrazzi għaw kol l-Pro Trade, minn qalbi l-Pro Trade Malta, ta' s-sidġijiet, tal paċenzja li ħadu bija, grazzi ħafna Pro Trade għaliex verament napprezza u qed nidressa fuq is-siġġu ġdid tiegħi u anke wkoll għandna residenti u anke s-siġġiet jinbidlu ħin kollu. Grazzi fil-qalb u l-Romano Kassar tal-bella hawnhekk tal-siġar li għandna u l-pjanti, grazzi aħna issa naridna nagħmlu wkoll illi nkunu intom ħidna dejjem seguna fid-dar ovvjament u aħna ridna issa nkunu din ġewwa d-dar tagħkom allura verament hekk għamilna dan is-setup. Mela, ħanilagħbu issa loba oħra li semmejna l-ewwel u did darba tista' taqbad da. Mesħuilek u kollox, hawnhekk dejjem ngħid li qed nieħdu l-prekawzjonijiet kollha mhux qed insemmiha minn ħina l-ieħor imma ovvjament nieħdu ħsieb importanti ħafna. Nixtieq nirringrazzjaw ukoll il-JJ Kirkop, il-John li jkun magħna hawnhekk tuħ applawż għax fitkoq din tistennew bir-ritratti. Grazzi John minn qalbi mill-JJ Kirkop Fotografi illi juhu ritratti u wara tista' segwhom fil-paġna ta' sibtek fuq Facebook. All right? Jina ma nafx nuġi għalija laqqas, ġifiri di, għan nilabba mija. Ija, ġifiri. Ija, nilabba fl-imkien. Ma nafx nuġi. Mela, uħaj saqsina mis-soqsijiet Benwa, fidejk. Ġi, li għomejt bla ħwejjeċ. Ġi, li bis persuna tal-istessess. Għan pekki. Ġi, li ħatta li kal xaħġa laqalt lek taħdejk. Taħdejja? Jina. Ej, inċi ħasva li, ta. Et najt et tajdli. Ħatta li kfuq xaħġa, l-ka sajdli, eh. Ġi li kdibt li l-partner. Uwija. Uwija. Ġi li xbad bil-karotza. Ullallu. Inkollu. Ġi li xraqt li kell u kellek iġib take-out. Ġi li dennist il-ħwejjeċ. Dennist? Le, għat jina, għat. Le, ta. Għat. Ġili għamilt operazzjoni. Ġili tħaqt f'moment jew momenti li kienu serji ħafna. Dik tiġrilna ħafna. Tiġrilna. Ġili bżajt ħafna. Mela. Miex ixtib zaħan sa' si? Urġin. Eħe? Sorry. Ġili bat messaċ li mus seppos bat. Ejja, ħint. Ejja, ġili. Fena xiet. Ġili kissirt mera. Mera? Mera? Le, ta' għattin. L-ħġiġa, l-ħġiġa. U l-axħar mistoqsija. Ġili ntlift barra minn Malta. Ġili, kemm nuħu gost nintilef barra Malta, mod mera fejn ma xed. Mela, grazzi l-Benwa ta' kull mistoqsijiet. Eh? Esperjenzi. Oh, xim. Fejt ixtieq tmur next step il-Maldives żgħat, li għal fejn il-Maldives? Oh, sabiħ wis Maldives mort taġifi, diġà hija mort mort. Hija xi ħaġa li hekk. Diġà li terġa' tmur. Da sajf darba li ma fitx ikunem u naħseb kulħadd jien da sajf ma dal-waqt. Għal-Maldives, għal-Maldives. Isma so xtaqt insaqsi kalli x'l-ewwel qatt li posponejtu kollox, però ovvjament anki f'dawk iż-żminijiet li għaddejna għal dawk li forsi anke jishti u jisibu karriera fil-modeling meqta mux album fil-verita. Għalix, nafli, jint għamilt il-judging, il-personal judging tal-Miss World Malta u il-tqajt maħafna li bistaxħat tal-modeling taċ kem ħarġu karatru taħħu. Dik tibqa dejjem nemmen fija jina,
sena wara sena iktar nikkonvinċi ruħi kemm daw l-affarijiet huma tajbin għal ċertu nies li jkunu magħluqin fihom infushom, kemm jgħinu, kemm isibu għajnuna, kemm isibu opportunitajiet u dejjem inħeġġeġ nies li jgħodu lura m'għandhomx għalfejn imma dejjem għandhom jippruvaw u xi ħaġa ħajħdu dejjem minnha. Ekku, importanti ħafna. Jiena nixtieq l-intiket rigali. Għandna x'kif għadda l-ħin vera llum ma nafx. Qed jgħaddi l-ħin sparat qed jgħaddi l-ħin. Sinjal li tkun f'kumpanija tajba, għal jgħat maqom, jgħat ma l-mislidni, ma t-tim kollu t bil-fors, jgħat diktar malaj. Mela, grazzi la Tardent Co, Latteria Sorrezina, grazzi l-Dillon's House of Candy, bewsa kbira il-Mirjam, u kol għandek il-goodie bag tal-Helu, Nescafe Dolce Gusto, grazzi l-Pemix, daw kolla rigali għalik, ma essentials.mt u kol għandek il-Hempel, bil-prati ta' sbuħija, grazzi u kol l-Tashmoon Caterers, għanna u kol l-Ikel, grazzi l-Journal Dot Team, kollu Beauty Team u kol għandhom rigal, grazzi u kol Romano Kassar Flores, Aqua Sant'Anna u kif ukoll Ocean Beauty. Mela ma su ħajkollu nagħmel għax su l-ewwel sħatna qala ma diet nagħmluha kulħadd għal dar programm biss ta' TikTok għandek su. Le. Taf li qed jagħmlu dik is-song. Ġili għamilta ma val. Ma val ma nagħmel xejn. Mela, ejja qum ħanagħmluha flimkien u ħammur ftit sikemm ħankunu lura għandna ħafna fejt wara ħatoqtolni su. Mela, qum ukoll, qum ukoll nagħmluha flimkien. Tlaqna ejja, tlaqna. Ħerġajna bit-TikTok song. Stella Rajeya. 1, 2, 3. Kem taħt iż-żeglek fejn trid, ħakun waħom dal-wadd ma' magħna, kemm tagħmel. Sibtek.